Ġie ffirmat ftehim bejn l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA u l-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-EMCAST sabiex iż-żewġ naħat jaħdmu flimkien u jsaħħu s-servizzi rispettivi tagħhom. Permezz tal-ftehim l-istudenti tax-xjenza applikata fl-EMCAST ser ikunu jistgħu jaħdmu id fit mal-esperti fis-settur waqt l-istudji tagħhom. Min-naħa l-oħra dawk li diġà jaħdmu fil-qasam ikollhom aċċess għal idea ġodda u riċerka li tkun qed issir mill-istudenti. Id-direttur tal-Istitut tax-Xjenza Applikata fl-EMCAST, Paula Greg Bonnici, spjegat dak li ser isir possibbli grazzi għal dan il-ftehim mal-ERA. Ħalli l-expertise tal-nies akademiċi tagħna kif ukoll l-expertise on the field inkunu nistgħu nagħmlu korsi aħjar u nagħtu esperjenza aħjar lill-istudenti tagħna bħal pereżempju nżidu forsi apprentistat, internships, work experiences. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, Michel Piccinino, stqarret kif il-ftehim ser ikompli jeduka liċ-ċittadini fil-ħajja ta' kuljum permezz ta' deċiżjonijiet aktar konxi. Għalfejn nażlu dawn it-tip ta' istituzzjonijiet għaliex huwa mezz ta' kif nilħqu aktar nies. Ġifieri inti l-edukazzjoni hija primarjament importanti biex inti tkun qed tagħmel dawk l-għażliet li tagħmel normali b'mod aktar knowledgeable, allura binqas impatt fuq l-ambjent. Il-Ministru responsabbli mill-ambjent, it-tibdil fil-klima u l-ippjanar Aron Farrugia innota it-tletanijiet li ser ikun qed jilħaq dan il-ftehim fil-waqt li l-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima tenna kif dan huwa tip differenti ta' investiment li jolqod direttament il-kwalità tal-edukazzjoni li jirċievu l-istudenti fl-istituzzjonijiet.